Fit-19 ta' novembru 2018, Heritage Malta tadbidu għall-ewwel fażi ta' wieħed mill-aktar proġetti ambizzjużi li qatt daħlet għalihom l-Aġenzija. Imqasmin fuq medda tal-fuq minn 900 metru kwadru, il-kurituri tal-Piano Nobile kif ukoll l-uċċeljera, is-sala fejn il-Gran Mastri kienu jżommu għasafar eżotiċi u li ġiet skoperta mill-ġdid fil-palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta, fil-bidu kienu maħsubin bħala loġġa miftuħa li tagħti għal fuq il-bitħa ta' Nettuno. Ir-restaw tal-kurituri bi spiża ta' 4 miljun euro huwa parti minn proġetti kbar ta' 10 miljun euro mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali li jinkludi t-teħid tal-armerija lura fil-post oriġinali tagħha. Din inbniet apposta għall-ħabta tal-1605 u fija kien jiltaqa l-Parlament mill-1976 sal-2014. Jinkludi wkoll ir-restaw tal-uċċeljera u l-introduzzjoni ta' esperjenzi ġodda li jinvolvu direttament lill-viżitatur, fosthom ċentru tal-viżitaturi fil-ġnejna tal-Larinġ, kif ukoll il-kmamar li qabel kienu okkupati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-ewwel pass f'dan il-proġett kien id-dokumentazzjoni bi 3D laser scanning tal-kundizzjoni attwali tal-kurituri. B'din l-analiżi dettaljata setgħet tinħoloq mappa tad-deterjorament ta' elementi varji u mbagħad setgħu jitneħħew minn posthom il-lunetti u s-suffetti li huma xogħlijiet fuq it-tila. Matul it-tieni gwerra dinjija, is-suffett impitter massaqaf minn Nikolo Nazoni bejn l-1723 u l-1725 tneħħa mill-post biex jiskansa l-periklu. Meta tqiegħet lura f'postu fis-snin 80 ġie maqsum f'partijiet tmien piedi berba l-waħda li twaħlu mal-ġablow u ma' folji tal-plywood. B'xorta ħażina t-tneħħija tas-suffett biex jiġi restawrat kixfet sitwazzjoni li ma kinitx imbassra. Partijiet kbar mis-saqaf tal-konkos li kien sar wara l-gwerra kellhom ħsarat kbari kawżati mill-ilma u setgħu jisfrondaw minn mument għal ieħor. Heritage Malta ħadet passi immedjati u wara li talbet fondi ta' emerġenza bidlet din l-isfida f'opportunità biex fis-soqfa tal-kurituri terġa' tidħol is-sistema tradizzjonali ta' travi tal-linja mhux xorok. Dawn is-soqfa ġodda huma protetti b'saf konkos u membrejn għal kontra l-ilma li joħolqu kundizzjonijiet ambjentali aħjar għal preservazzjoni tal-arti restawrata. Ir-restawr tal-pitturi tas-suffetti beda billit-tila oriġinali inqalet minn mal-ġablu. It-tila mbagħad ġiet konsolidata u msaħħa biex tkun aktar stabbli. F'dik li qabel kienet is-sala tal-armerija infirxet stampa tad-daqs reali tal-kuritur u t-tila tqedet fuqha. B'hekk wieħed seta' jintebaħ b'xi partijiet neqsin fil-waqt li jiddetermina d-daqs oriġinali ta' kull tila u jsibilha posta bi preċiżjoni. Issa kien imiss lill-konservaturi u r-restawraturi biex ixamru l-kmiem u jibdew ineħħu s-saffi żejda ta' żeba minn interventi preċedenti biex jaslu għall-pittura oriġinali. Il-partijiet neqsin intlew fil-waqt li l-win mitfija biż-żmien ingħataw lura l-ħajja li kellhom dari. Sadan it-tant faslet sistema ġdida ta' kif jitwaħlu s-suffetti. Bis-saħħa tagħha l-konservaturi se jkunu jistgħu jaħdmu aħjar meta tinqala l-ħtieġa ta' manutenzjoni jew restawr fil-ġejjieni. Wara li l-pitturi tqiegħdu lura f'posthom, strixxi tal-karti twaħlu fuq ix-xfarijiet bejniethom u mbagħad inżebgħu biex ix-xfarijiet ma jibqgħux jidhru. Analiżi ta' partijiet żgħar magħrufa bħala skaletti mill-ħitan tal-uċċeljera kixfet mill-inqas 16-il saf ta' skemi ta' żeba. Ittieħdet id-deċiżjoni li l-lewn li jintażel ikun dak minn waħda mill-ewwel skemi li għandu mill-okra u l-fuħar. Ir-restawr tal-uċċeljera u l-kurituri ħareġ fid-dehr ukoll ħafna tiżjin fuq il-ħitan u l-lunetti li kien mgħotti b'saffi ta' żeba jew saħansitra b'artefatti oħra. Fost dan it-tiżjin kien hemm armi araldiċi u xena ta' pajsaġġ fejn jidru l-baħar u fjamingu. Mal-milja ta' snin, l-art tal-irħami kulurit li kienet saret f'nofs is-seklu 19 u li oriġinarjament kienet ta' ċangatura ukoll sofrit il-ħsara li ġib miegħu iż-żmien. Wara xogħol li sar breqqa kbira u bl-użu ta' materjali oriġinali, wieħed issa jista' jerġa' jara l-iskema kif kienet fil-bidu.
Grazzi għal din il-ħidma kollha, il-kurituri ta' dan il-palazz li kien iċ-ċentru tal-poter f'Malta għal 500 sena se jiddu għal darb'oħra u jħajru ġenerazzjoni ġdida ta' viżitaturi tmiet riġlejha f'dawn is-swalim fawrin bl-istorja. Dan il-proġett parzjalmenti finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.